Iż-żbuħija tal-arti fil-ktieb ġeneralment idur mal-kontenut ta' ġewwa fejn awtur permezz tal-penna tiegħu jesprimi dak li jkun qed iħoss. Madankollu mhux għall-artist Glenn Kalleja li għal dawn l-aħħar 6 snin ħadem fuq kodba artiġjanali li permezz tad-disinn tal-qoxra jirrakkontaw l-istorja ta' ġewwa. Magħmulin totalment Malta. Huma esplorazzjoni fil-materjali u l-kontenut u l-istruttura ta' ktieb. Importanti ħafna l-istruttura ta' ktieb. Ktieb artiġjanali, ktieb magħmul bl-idejn, itik il-possibilità li tesplora l-hemm mill-istruttura ta' ktieb kif nafuha s-soltu. Jgħid kif l-ewwel jaqra u jistudja sew il-kontenut tal-ktieb biex jidħol fl-istorja. Imbagħad jitrażmetti dak li jkun qara u studja fil-qoxra tal-ktieb biex din toffri esperjenza minn nfisha lill-qarrej. Il-kontenut jaffettwa b'mod partikolari il-kuluri u d-disinn tal-qoxra u l-kobor tal-ktieb. Pereżempju f'Tamassa fejn hemm is-salini, il-ħin kollu jsemmi l-baħar, il-ħin kollu jsemmi l-kosta, badna dawk it-tessuti. U rajt kif interpretajthom fit-tessuti tal-ktieb l-oġġett innifsu. Fil-każ ta' Massa kienu s-salini u l-ftuħ, allura ktieb kellu jkun ikollu ċerta wisgħa fih. Biex tgħallem din is-sena Kalleja tela diversi drabi l-Ingilterra fejn kien jieħu lezzjonijiet privati minn għalliema barranin. Apparti li huwa legatur artiġjanali tal-kodba, Kalleja huwa wkoll awtur. Biex jiddiżinja u eventwalment joħloq dawn il-kodba, Kalleja ma jużax teknoloġija moderna fejn huwa jipprova juża idejh biss. Il-magni li nuża jiena huwa l-pressa jekk tista' sejħilha magna, ġifier meta inti pereżempju qed tinkolla l-drab pereżempju tippressa, essenzjalment dak li qed nuża. Għall-istampar, ovvjament jintużaw il-magni għax jiena ma nagħmilx stampar. Normalment, kummerċjalment insibu l-istampatur u wkoll il-legatur. Minkejja li l-kodba llum il-ġurnata saru xi ħaġa kummerċjali li jinbiegħu u jkunu prodotti bl-eluf, ix-xewqa ta' Kalleja hi li tiegħu jibqgħu kodba esklusivi, b'edizzjonijiet limitati bħalma hija pittura jew xi biċċa skultura. Limitu kemm tista' tipproduċi b'idejk bħala kwantitajiet li normalment jixtru huma l-notebooks jixtruhom diversi nies varji, però mbagħad il-kodba l-oħrajn tipo ta' Daniel Massey u ta' Caldo Merci huma iktar oġġetti għal kollezzjonisti, nies li japprezzaw il-ktieb bħala oġġett u bħala oġġett tal-arti